Nistgħu ngħidu li l-membri kollha tal-kor Sinemakula ta' Ħalsafi xi darba jew oħra fit-tfulithom jew f'żogħżithom messew mal-Mużew ta' San George Preka. Ir-rabta bejn il-kor Sinemakula u s-Soċjetà tad-Dottrina Nisranija issaħħet sew meta fis-sena 2000 ġie rrekordjat l-oratorju tal-Milied Verbum Dei Caro Factum Est. Il-librett ta' dan l-oratorju inkiteb minn Pawlu Kallus, filwaqt li l-mużika ġiet komposta minn Tony Patch, ex soċju tal-Mużew. Fis-7 ta' Marzu 2007 imbagħad, il-Konkatedral ta' San Ġwan imtela bis-soċi tal-Mużew biex isiru ringrazzjamenti xierqa lill-Alla fl-okkażjoni tal-100 anniversarju l-ewwel ċentenarju mit-twaqqif tal-Mużew. Il-kor Sinemakula kien anima l-liturġija ta' dik l-okkażjoni. San George Preka, il-qasam tal-Mużew ta' Ħalsafi, il-poeta Paul Kallus, il-kompożitur Tony Patch, il-kor Sinemakula. Dawn kollha flimkien se jkunu il-protagonisti tal-oratorju ġdid San George Preka li se jittella fil-Knisja Parrokjali ta' Ħalsafi nhar il-ġimgħa 19 Ottubru fis-7:30 ta' filgħaxija. B'ripetizzjoni fid-Dar Ċentrali tal-Mużew tal-Bla tal-Bajda nhar l-Erbgħa 24 Ottubru fis-7 ta' filgħaxija. Għaliex dan l-oratorju? X'qegħdin jiċċelebraw il-membri tal-Mużew ta' Ħalsafi? Tkellimna ma' Anthony Dimek, is-Superjur tal-Oqsma tal-Mużew ta' Ħalsafi u ta' Ħalkirkop. Din is-sena qegħdin niċċelebraw żewġ avvenimenti importanti għas-soċjetà tal-Mużew u għal-qasam ta' Ħalsafi. Qegħdin niċċelebraw il-50 sena mill-mewt tal-fundatur San George Preka u wkoll il-75 anniversarju mill-bidu tas-soċjetà tal-Mużew f'Ħalsafi. Għal dan il-għan, meta konna qegħdin nippreparaw x'avvenimenti ħanagħmlu biex infakru din il-ġraja sabiħa, kien diġà jeżisti librett bl-isem San George Preka, kitba ta' Pawlu Kallus li kien miktub fis-sena 2000 u ddeċidejna li flimkien ma' Maestru Tony Patch li jkun aħjar jekk nimmużikawh u ntellgħu bħala oratorju biex niċċelebraw dawn iż-żewġ avvenimenti importanti. Dan huwa il-qasam tal-Mużew il-ġdid ta' Ħalsafi. Bħal kull qasam tal-mużew ieħor, dak ta' Ħalsafi kellu il-mumenti sbieħ u l-mumenti oħra inqas sbieħ. Kien hemm żmien meta s-soċi Ħalsafin tant naqsu li t-tagħlim tal-katekiżmu tas-subien kien isir mis-soċi bniet. Għal xi żmien il-Mużew ta' Ħalsafi kellu anke jagħlaq il-bibien tiegħu. Imma kien hemm ukoll żminijiet meta l-Ħalsafin mejjuna minn bosta soċi oħra minn barra r-raħal sabu enerġija ġdida biex din l-opra ta' Dun George Preka titkompla għal ġid ta' tfal u żgħażagħ Ħalsafin. Meta wieħed iħares lura lejn dawn il-75 sena minn mindu fetaħ dan il-mużew. Kienu 75 sena li fihom kien hemm il-ferħ u d-batijiet. Dan il-mużew kien hemm żmien meta nfetaħ, kien hemm żmien meta kellu jerġa' jagħlaq għaliex kien hawn nuqqas ta' personell. Illum għall-grazzja tal-Alla
Qegħdin f'post ġdid, ġejna fis-sena 2007, grazzi għal ħidma ta' tant membri, ta' tant superjuri, ta' tant benefatturi, ta' tant ħalsafin li jenuna biex ikollna dan il-mużew li jibqa' fih ammont ta' tfal kuljum mid-2 sanat. Il-protagonista ta' dan l-oratorju huwa San George Preka, saċerdot qaddis Malti li waqqaf is-Soċjetà tad-Dottrina Nisranija magħrufa bħala il-Mużew. Il-parti ta' San George se tinħadem mill-baritonu Alfred Camilleri. Nisimgħuh jirrakkuntanna l-bidu tal-mużew permezz tal-verżi minsuġa mill-poeta Paul Kallus. Seminarista mimliche giata zazu. Eugenio Borg kien l-ewwel Superjur Ġenerali tal-Mużew, maħtur minn Dun George innifsu. Eugenio stinka u ħadem biex l-oqsma tal-Mużew ikomplu joktru u jinfirxu madwar il-Gżejjer Maltin kollha. Nisimgħu biċċa mill-arja numru 5 tal-oratorju Genju Borg. Il-parti hija interpretata mill-baritonu Jonathan Xiberras. Apprentista, ġewwa tarzna impjegat mitħloser ta' Dun George Preka, b'dak li jgħid impressjonat. Giannina Kutajjar kienet l-ewwel Superjura Ġenerali fis-sezzjoni femminili tal-Mużew. Nisimgħuha tirrakkonta kif Dun George ħajjara tiftaħ l-ewwel dar tad-dottrina ġewwa Raħal Ġdid. Il-kontralto Aleksandra Borg se tinterpreta il-parti ta' Giannina. L-oratorju ġdid San George Preka fuq il-brett tal-poeta Paul Kallus, mużika oriġinali ta' Tony Patch, bis-sem tal-kor Sinemakula, sa jittella fil-Knisja Parrokjali ta' Ħalsafi nhar il-ġimgħa 19 Ottubru, b'ripetizzjoni nhar l-erba' 24 Ottubru fid-Dar Ċentrali tal-Bla tal-Bajda. Narawkom. Ta' Dun George u sar progress, kellu jagħti kwarta seklu, sa tarif li kien miġbur, stabilixxa proviċari, venerabli ġibatur, fil-furjana setti wara, kull fejn tares iffullat, George mill-Papa Giovanni Paolo kien bejħatu dikjarat. Ġrid l-aħbar fl-2006, speċjalment fost il-Maltin, il-Papa
benedetto, oggi canonizzato.